Il-Prim Ministru Joseph Muscat innota li l-Gvern li jmexxiju huwa l-iktar wieħed li ħoloq xogħol u ġab riżultati ekonomiċi tajbin f'kull żmien. F'intervista fuq One Radio għamilha ċara li dan kien possibbli biss għaliex il-Gvern ma beżax jieħu deċiżjonijiet. Il-winning formula hija li għandek gvern li jiddeċiedi. Il-ġifieri jekk kellna niddeċiedu fuq l-American University, iddeċidejna. Jekk kellna niddeċiedu fuq ċittadinanza b'investiment, iddeċidejna. Jekk kellna niddeċiedu fuq il-proġetti tal-Isptar St. Luke's u tal-Isptar Għawdex, iddeċidejna. Jekk kellna niddeċiedu fuq il-pjan li permessew raħħasna l-kontijiet tad-daru tal-ilma b'25%, iddeċidejna. Jekk kellna niddeċiedu biex nagħtu child care b'xejn, iddeċidejna. Jekk kellna niddeċiedu biex inżidu l-pensjonijiet, iddeċidejna. Dak huma deċiżjonijiet li ma jiġux waħedhom. Biex il-Gvern wasal għal dawn ir-riżultati u rnexxielu jkabbar l-ekonomija, it-triq ma kinitx faċli. Kien hemm mumenti wara l-bidla fil-Gvern fejn numru ta' kumpaniji kellhom diffikultajiet u ta' dan kienu se jħallsu prezz il-ħaddiema. Kelli numru ta' telefonati minn kumpaniji li jgħidu li jisma' aħna kellna deċiżjonijiet li nkeċċu l-ħaddiema stennejna l-elezzjoni tgħaddi ħalli ma tkunx politiċizzata issa rridu nieħdu d-deċiżjonijiet. U tibda tara miħħaj naqqas miterru. Iżda ir-rotta nbidlet u bi 3500 persuna biss qiegħda l-isfida issa hija li hawn nuqqas ta' nies li jistgħu jaħdmu. Filwaqt li rridu nħeġġu aktar persuni jaħdmu fil-qasam vokazzjonali, fit-turiżmu u fil-farmaceutika. Il-Prim Ministru nnota kif il-Partit Laburista meta kien fil-Gvern dejjem iffaċċja diversi sfidi fejn jidħol il-ħolqien tax-xogħol. Meta Mintoff kien wara l-ewwel perjodu tiegħu fil-Gvern, il-problema kienet tant kemm m'hawnx xogħol f'pajjiżna li l-Maltin kellhom isifru lill-Awstralja u lill-Amerika. Għax ma kienx hawn xogħol. Illum il-ġurnata tant kemm hawn xogħol illi ħaddieħor qed jiġi fostna biex jimla dawk il-postijiet tax-xogħol. It-tnejn problemi. Imma waħda problema ħażina u l-oħra problema tajba. Irridu nkomplu nimmaneġjawha hija realtà ġdida għal pajjiżna. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar kif il-politika tal-Gvern hija li m'għandux iżid it-taxxi biex ikabbar id-dħul iżda id-dħul jiżdied billi tikber l-ekonomija. Kif fil-fatt qed isir fejn filwaqt li naqsu t-taxxi, il-Gvern daħħal iktar mit-taxxa ta' dħul u t-taxxi fuq il-konsum.